Nitkellmu issa dwar il-possibilità li titneħħa iż-żona Schengen. Id-dħul ta' aktar minn miljun immigrant fl-Ewropa u l-attakki terroristiċi f'Pariġi u fi Franza poġġew iż-żona Schengen aktar taħt il-lenti. Franza, il-Ġermanja, l-Awstrija, Danimarka, l-Iżvezja u Norveġġja daħlu kontrolli fuq il-frontieri tagħhom. L-Unjoni Ewropea tikkunsidra jekk terġax tintroduċi l-kontrolli tal-frontieri sa perjodu ta' sentejn. Xi jkun ifisser dan? X'effetti jista' jħalli fuq l-Ewropa? Kif ukoll x'effetti jista' jħalli fuq Malta? Dwar iż-żona Schengen se nagħmlu kollegament mal-Parlament Ewropew fi Brussell. Hemmhekk se nitkellmu mal-kap tad-delegazzjoni Laburista fil-Parlament Ewropew, Dr. Alfred Sant. Insellimlek, Dr. Sant. X'inhi l-pożizzjoni tal-Istati Membri tal-Unjoni Ewropea dwar iż-żona Schengen? Kollha jridu jżommuha, dawk li huma membri tagħha speċjalment. Għax għandha l-vantaġġi li ċ-ċittadini jistgħu liberament jiċċalqu minn pajjiż għal pajjiż. Neħħiet ħafna mill-ispejjeż tat trasport il-waqfa li seta' jkun hemm fil-fruntieri, meta jkollok it-trennijiet u meta jkollok il-lorries qed iġorru l-merkanzija min-naħa l-oħra. U effettivament imbagħad saru investimenti kbar fl-ajruporti biex jifirdu lil passiġġieri li huma ta' Schengen minn dawk li mhumiex ta' Schengen, ta' żona Schengen, ħalli jkunu jistgħu jivvjaġġaw b'mod aktar liberu. Min-naħa l-oħra imma mill-kwistjoni tat terrorizmu li qamet bil-kbir is-sena li għaddiet u li għadha magħna. Ġifieri ċittadini li jistgħu jmorru min-naħa l-oħra taż-żona Schengen bla kontrolli ta' xejn u li jkollhom intenzjonijiet irrieda. U dik ħalqot problemi ta' sigurtà li għadhom magħna. U mbagħad fuq kollox ukoll bil-kriżi tar-refuġjati fejn daħlu mal-1,200,000 refuġjat diġà. Malli il-frontiera tal-Greċja ġiet breached, ġiet mkissra ġaħlu fiha, dawn sabu ruhom deħlin fiż-żona Schengen bla ebda sorvelija ta' xejn u l-ħtieġa li jiġu sorvelijati dawn l-affarijiet qed iwasslu biex anke tqum il-kwistjoni ta' frontieri u barrieri ġodda fiż-żona ta' Schengen. Min-naħa kulħadd irid li żona ta' Schengen tibqa'. Min-naħa l-oħra kulħadd qiegħed jirrealizza li żewġ problemi li semmejna ta' refuġjati u ta' terroristi jekk ma jkunx hemm sorvelija sħiħa u kontrolli tajba jistgħu jkissru ż-żona ta' Schengen. Qed jissemma li l-kontrolli fuq ix-Schengen jistgħu jitwalu sentejn oħra. Fiex waslu dawn id-diskussjonijiet? Hemm il-possibilità taħt ir-regoli li għaddejjin bħalissa ta' Schengen illi pajjiżi membri jieħdu miżuri ta' emerġenza fil-każ li tqum emerġenza. U issa l-mistoqsija qed tkun nistgħu ngħidu li veru qamet emerġenza u qed jgħidu li għadha mhix daqstant akuta l-problema oħrajn mhumiex tal-istess fehma. U li jista' jiġri hu li jekk jaslu għal konklużjoni illi il-borders, illi l-frontieri ta' barra ta' żona Schengen mhux qed ikunu protetti biżżejjed, jew pereżempju l-Greċja tinħareġ effettivament barra miż-żona ta' Schengen u l-frontieri magħha ikun hemm kontrolli ġodda. Jew inkella ikun hemm sistema illi biha il-pajjiżi membri jingħataw iż-żmien li għandhom bżonn ħalli jagħmlu l-frontieri tagħhom jikkontrollaw il-frontieri tagħhom skont kif iqisu li huwa fl-interess tas-sigurtà nazzjonali tagħhom għal possibilità ta' sentejn. Apparti l-ispejjeż ġodda li tinvolvi deċiżjoni bħal din, x'effetti oħra jista' jkun hemm? Hemm il-kwistjoni tal-ispejjeż li ma tistax tpoġġiha fil-ġenb. Hemm ukoll politikament il-problema kbira ta' wieħed mill-akkwisti u mitqies bħala kisba kbira tal-Unjoni Ewropea, ġifieri l-ħolqien taż-żona Schengen, illi jekk tagħmel irtirata fuqha din il-ħaġa tkompli ddennes il-kredibilità politika, l-koerenza politika tal-Unjoni Ewropea li qalat daqqiet kbar f'dawn l-aħħar żminijiet kif nafu. Jekk tiġi żżar Malta iż-żona Schengen, kif tintlaqat Malta? Bħalma jintlaqtu il-pajjiżi l-oħra membri taż-żona Schengen. Fis-sens li ċittadini Maltin jitilfu mill-ħila li għandhom bħalissa mill-possibilità li vjaġġaw bla kontrolli fiż-żona ta' Schengen, li jitlu kontrolli ġodda u spejjeż ġodda fuq l-esportazzjoni ta' Malta lejn il-pajjiżi taż-żona Schengen, li jiżdiedu l-ispejjeż tal-importazzjoni li aħna għandna miż-żona ta' Schengen u effettivament ukoll li nkunu f'sistema fejn politikament pass il qudiem kellu jiġi rtirat.
u dik toħloq ukoll reticenzi u diffikultajiet politiċi, ekonomiċi u soċjali għal Malta bħalma jinħolqu għal pajjiżi oħra membri ta' Schengen.